kulħadd kelma waħda. Bl-iskema tal-gvern kollox baqa l-istess, anzi għal ċertu familji il-pis tal-olli tal-ħajja kompla jiżdied. Dan kien is-sentiment li ħareġ b'mod ċar fost in-nies li kienu qed jagħmlu l-qagħdi tagħhom ta' kuljum fi triq ir-Repubblika. B'diversi persuni jgħidu li ma ħassew ebda differenza fil-kont tax-xirjiet tagħhom. Intom raħsitilkom ix-xirja? Skont il-mara tiegħi. Għolja ħafna. Jiena immur nixtri bħal ma jmorru kollha u ma nara xejn differenza fil-prezzijiet. Lo xoħsu prezzijiet. Irdupjaw. Tħossi li raħsu l-prezzijiet. Insomma, ma naħsibx ta'. Allura bl-iskema stabbilta ma morx aħjar? Le, xejn. Tħossi li raħsu l-prezzijiet? Ux raħsu. Mux kollox ma raħsu ħafna affarijiet. Mux ta' soldu. Għalija l-istess baqgħu issa. Iġviri ma rajtomx li raħsu bl-iskema? Ma naħsibx jiena s-saħat ma nafxu. Ġviri bl-iskema stabbilta ma rajtux differenza? Xej. X'taħseb bl-iskema stabbilta jenitek xi ftit fil-prezzijiet? Xejn. Xejn affattu. Dejjem narhom l-istess kważi. Bl-iskema stabbilta ma rajtx differenza? Insomma. Saqsejna wkoll lin-nies kif qed jiġu affettwati bil-pis tal-oli tal-ħajja u ż-żieda kostanti fil-prezzijiet. L-oli tal-ħajja nħossha fis-sens ġifieri l-affarijiet li tixxi hemm ċertu nuqqasijiet, ma hemm ċertu affarijiet oħra li setgħu jitnaqsu iktar. Veru raħsu, għax iktar lew mas-sema. Kważi anke s-senjura ħossa, aħseb wara min qed jiġġarra barra m'għandu saqaf taħt rasu jew ikella minn ma jkunx qed jaħdemu. Bosta persuni spjegaw kif l-ammont ta' prodotti illi kienu jixtru b'50 € ftit ta' snin ilu kien numerus, iżda llum il-ġurnata bl-istess ammont ta' flus tixtri ferm u ferm inqas. Ittija 40 euro u 50 euro qabel kienet iġġib basket sħiħ illum. 4 affarijiet fil-friġġ wara jumejn terġa' tija 40 euro ħadd mur tixtri. Ġieli meta mmur nixtri xirja, eżempju ninfoq 50 € joqogħdu ġew basket wieħed. Fuq 50 euro kull darba xemm għandek. Bosta persuni li waqfu jitkellmu magħna qalulna li bl-iskema stabbilta illi tant jiftaħar biha Robert Abela maraw l-ebda tnaqqis fil-prezzijiet u għaldaqstant maraw l-ebda differenza fil-kontijiet tax-xirja tagħhom.